Minvestiment ta' madwar 60.000 euro se jisiru xogħlijiet ta' tisħiħ f'żewġ siti tal-Atur 2000 l-huma amministrati minn BirdLife Malta. Ix-xogħlijiet il-ġodda ser jinkludu twaqqif ta' laboratorju għar-riċerka fis-simar, użu ta' prodotti u makkinarji ġodda biex jitħawlu s-siġar, installazzjoni ta' kameras ta' sigurtà u l-kostruzzjoni ta' faċilitajiet sanitarji ġodda fis-sit tal-Adira. Naġim ħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia li spjega li dan hu eżempju ċar kif il-Gvern ser ikompli jsaħħaħ il-preservazzjoni tal-biodiversità f'Malta. Aħna dejjem nitolbu li l-biodiversità inkomplu nkabruha fil-pajjiż imma wkoll nippromovuha. U fil-fatt Malta għandha diversi siti ta' Natura 2000 fosthom dawn iż-żewġ siti. Il-rwol tagħna huwa nkomplu nkabruhom insabħuhom u bekk allura bħalissa flimkien mal-awtorità ambjentali qed naħdmu fuq strateġija biex ikollna pjan għall-biodiversità bejn l-2022 u l-2030. Dawn iż-żewġ siti huma kkunsidrati bħala santwarji tal-għasafar filwaqt li huma wkoll ikklassifikati bħala żoni speċjali ta' konservazzjoni ta' importanza internazzjonali u żoni ta' ħarsien speċjali. Il-Ministru Farrugia spjega li dan ix-xogħol ser ikun qed jgħin sabiex ikompli jiġi mħeġġeġ it-tkattir u lejxin ta' speċi protetti, fosthom dawk li jżuru dawn is-siti bħal buzzaq, iż-rinċ u l-avifauna protetta fost oħrajn. Il-Ministru semma li iktar minn 13% tal-ar tal-gżejjer Maltin ġi tallokata għal 34 siti terrestri Natura 2000 li jammontaw għal madwar 44 km kwadru, filwaqt li s-siti mar-ittimi Natura 2000 ikopru għal 35.5% tal-ibħra Maltin.